Inselmulkom dan huwa l-programm tal-CNI u tal-Front ma tinirqumu. U mi għandi l-chairman tal-Front Sami Mejla. Ma nistawx ma nitkellmux fuq l-elezzjonijiet tal-Parlament tal-Ewropa u l-Ewropew kemm ta' Malta kif ukoll fi 27 pajjiżi oħra imsieħbin fl-Unjoni Ewropea. U jiena mal-ewwel se nagħti l-kelma lil sieħbi għax għandu ħafna xi jgħid fuq da suġġett. Dott, aħna s-semmija jafu li ftit tal-ġimgħat ilu tkellimna dwar is-suġġett, edna se jiġri u llum nistgħu ngħidu li ġara eżattament dak li għedna aħna. Aħna ftit ġimgħat ilu minn hawn għedna li fil-każ ta' Malta se jerġa' jkun hemm rebħa kbira laburista, però għedna wkoll li fil-każ tal-Unjoni Ewropea ħajkun hemm ribellioni kbira kontra il-mod kif miexi għall-Unjoni Ewropea u kif qegħdin imexxu il-mexxejja preżenti. Fil-fatt daw it-tnejn ġraw l-elezzjoni f'Malta uriet li il-Partit Nazzjonalista taħdelija llum huwa non-starter, tista' tgħid, ġifieri ma qabbad ċar ta' xejn u ma jidherx li jista' jaqbad art, mhux li mhux se jaqbad art, ma jistax jaqbad art apparti dik. Però fl-Ewropa kien hemm sitwazzjoni ħafna differenti minn Malta u di taffettwana ħafna. Ma nistgħux inħarsu lejn ir-riżultat ta' din l-elezzjoni fl-Ewropa kif seħħ f'Malta dak li ġara f'Malta biss, imma dak li ġara fil-kumplament tal-pajjiżi tal-Ewropa se jolqotna żgur. Allura importanti li narawh ukoll. Kif qed il-riżultat wara li kien hemm ribellioni sħiħa kontra il-maġġoranza li kien hemm fil-Parlament tal-Unjoni Ewropea. Il-maġġoranza kienet coalition tal-Laburisti u n-Nazzjonalisti, ħanejdulhom hekk, tas-center left u center right, ġifieri kienu blokk wieħed matul dana il-5 snin tat-term tal-Parlament tal-Unjoni Ewropea u dina il-maġġoranza issa intilfet għaliex bejniethom il-Labor u qed ngħidulhom in-Nazzjonalisti biex il-Konservattivi, il-blokk tan-Nazzjonalisti li kienu qed imexxu flimkien coalition mhux bħala Malta għandek gvern u oppożizzjoni, il-Laburisti u l-Konservattivi bin-Nazzjonalisti qegħdin blokk wieħed fil-Parlament tal-Ewropa. Din għall-coalition naqset 77 siġġu, ġifieri minn 404 siġġijiet maġġoranza sewwa fil-Parlament issa ġiet 327 u laqas għandhom biex jerġgħu imexxu jew jiftehmu ma' xi ħadd ieħor jew jaraw se jagħmlu. Iktar tidher kbira dir-rebellioni meta tqis. Illi f'ħafna pajjiżi tal-Ewropa il-maġġoranza ivvutat favur dawk li qegħdin jirribellaw. Kellek Franza, kellek l-Italja, l-Polonja, l-Ingilterra, l-Ungerija u pajjiżi oħra fejn dawk li rribellaw kontra l-mod kif mixja l-Unjoni Ewropea kienu f'maġġoranza. Ġifieri din hija xi ħaġa li ħajkollha reperkussjonijiet u żgur li ħadd effettwa lil Malta, żgur li l-Gvern Malti rid jara kif iġib ruħu, kif ħajreaġixxi għal dan at-tibdil u żgur li minn hawn ħajkonna nitkellmu ħafna dwar aktar il quddiem. Xi ħaġa oħra li ġara li hija ta' inkwiet kbir jiena nara hija li l-partiti Laburisti li huma parti minn din il-coalition sofrow tkaxkira kbira fil-elezzjoni li għaddiet. Kien hemm ribellioni wkoll ġifieri kontra l-Partiti Laburisti. Fil-fatt il-Partiti Laburisti fl-Ewropa naqsu 37 siġġu. Minn 187 siġġu issa għandhom 150 siġġu u r-raġuni hija għax hawn l-importanti issa importanti li il-Partiti Laburisti fl-Ewropa, inkluż il-Partit Laburista Malti, għax għandna interess, il-Partit Laburista Malti għandu interess li jara li l-Partiti Laburisti fl-Ewropa immorru l-qudiem mhux imorru lura. Ir-raġuni tidher ċara. Il-kompliċità fit-tmexxija tal-policies preżenti
tal-Unjoni Ewropea, tal-gbarat tal-Unjoni Ewropea ġewwa Brussels, hija l-kaġun ta' din għad-disfatta. Dana xi ħaġa li evidenti tara bajnejk, mhux xi ħaġa li tkun xi espert biex tanalizza. It-tkaxkira kienet kbira wkoll tal-Partit Laburisti f'din l-elezzjoni għax seħħet ukoll fl-iktar pajjiżi kbar u leading fl-Ewropa, pereżempju l-Ġermanja, il-Partit Laburista tella biss 16 siġġu minn 96, ġifieri naqqas 11 siġġu milli kellu 5 snin ilu. Fl-Italja, il-Partit Laburista tella 18 siġġu, ġifieri naqqas 13 siġġu minn 21 li kellu. Sa dana minn 37 siġġu wara xi ftit tellow, ġifieri u kemm għalgħu tkaxkira. Imbagħad l-ikbar tkaxkira li laqqat Partit Laburista fl-Ewropa kien dak ta' Franza. Ta' Franza minn 74 siġġu fil-Parlament tal-Unjoni Ewropea, il-Partit Laburista tella daqskemm tella l-Partit Laburista f'Malta 4 siġġijiet biss tella. Tista' timmaġina x'daqqa kbira ħadu daw il-partiti. Issa dina hija xi ħaġa li kull minnu Laburista għandha ddejqu. Però fl-istess ħin ma nistgħux inħarsu lejha issa xi ħaġa illi dejna waqgħet mis-sema, kif għadni kif qed, jekk wieħed janalizza xejn ħajsib terġgħu tgħid illi l-Partit Laburisti f'daw il-pajjiżi li semmejt u fil-pajjiżi l-oħra tal-Unjoni Ewropea l-iktar li tilfu voti huma minn dawk id-distretti illi qabel kienu l-iktar Laburisti. Ġifieri da ġral, immaġinaw Malta biex min qed jismani jifhem. Immaġina l-Partit Laburista l-iktar li jitlef voti mill-Kottonera u miż-Żejtun pereżempju jew mir-Raħa Ġdid. Hekk ġralhom daw il-Partiti Laburisti, it-tkaxkira li laqtu u ovvjament di tkompli tikkonferma l-analiżi illi tortaħħom ġalhom hekk, għax daw abbandonaw is-soċjaliżmu ta' vera, abbandonaw il-klassi tal-ħaddiem, marru għal dak li jgħidu l-New Labour ta' Parsi u l-ħaddiema irribellaw billi rriġettawhom. Issa mbagħad l-ikbar ribellioni kienet dik li seħħet ġewwa Renju Unit. Ġewwa Renju Unit kien hemm ribellioni doppja f'din l-elezzjoni. Għaliex ir-rebellioni kienet mhux biss kontra l-Unjoni Ewropea, propjament, biex nkun eżatt, meta qed ngħid kontra l-Unjoni Ewropea, mhux bil-fors kontra il-fatt li teżisti l-Unjoni Ewropea, imma kontra l-mod kif qed titmexxa l-Unjoni Ewropea. Ir-riżultat tal-elezzjoni għall-Parlament tal-Unjoni Ewropea fir-Renju Unit, il-partit ta' Farage, il-Brexit Party, kien kaxkar il-kulħadd, ġab 32% tal-voti u tella 29 siġġu, ġifieri qiegħed sewwa l-qudiem fit-tellieqa. U il-partit istabbiliti il-Konservattivi u l-Labour it-tnejn laqtu tkaxkira kbira, ġifieri ir-ribellioni tal-poplu Ingliż ma kienx biss kontra il-mod kif mixja l-Unjoni Ewropea, imma anki kontra il-Parlament tal-Ingilterra u kontra l-fatt li għal senta jisħaħ da il-Parlament ma rnexxelux jew ma rridx illi jwettaq id-deċiżjoni demokratika illi r-riżultat mir-referendum illi sar sentejn u nofs ilu. Allura hawnhekk kellek ribellioni doppja. U din ukoll li tolqotna u hija xi ħaġa li wieħed għandu janalizza sew u quddiem rridu nitkellmu iktar dwarha. Xi ħaġa oħra li seħħet f'din l-elezzjoni hija illi meta qed ngħidu rebħu l-lemin, naħa tal-lemin, daw fosthom hemm ukoll dawk il-partiti li huma kontra l-immigrazzjoni. Rebħet Le Pen, rebaħ Orban, rebaħ Salvini u oħrajn rebaħ Farage ukoll li huwa kontra l-immigrazzjoni. Hawnhekk tajjeb illi ngħidu wkoll illi għalkemm dawn huma partiti tal-lemin vera huma antisoċjali fir-realtà,
Mill-banda l-oħra, tajjeb li nfakkar hawnhekk ukoll illi il-Brussels meta qed ngħidu ġifieri anki l-istess coalition illi mexxiet u li appoġġjat il-Brussels taċ-ċentru l-Emin u ċ-ċentru Xellugi, fir-realtà mhumiex favur l-immigranti, tgħidu li kif jista' jkun mela Merkel u Juncker u Tusk u dawk li qegħdin imexxu u Macron mhux dejjem jgħidu favur li għandu jkun hemm li għandna nkunu umani mal-immigranti u nħalluhom jidħlu fl-Ewropa. Veru li jgħidu hekk, u veru li meta qed jgħidu hekk qed jgħidu xi ħaġa umana u żgur li m'għandniex inħallu immigranti jerqu fil-baħar biex ma noħduhomx, però veru wkoll illi dawn il-kbarat Juncker, Tusk, Merkel u Macron l-iktar erba' perċimes, mhumiex vera favur l-immigranti, kieku kienu favur l-immigranti jattakkawhom bil-bombi u joqtluhom bil-gwerra li għamlu fis-Sirja, fl-Afganistan, fil-Yemen u kullimkien. Dawn li qed jagħmlu huwa dawn iktar minn Salvini u minn Le Pen huma kontra l-immigranti għaliex? Għax l-ewwel jattakkawhom bil-bombi. Il-min joqtlu, il-min ma joqtlux, dak li ma joqtlux ħarbu, jgħidulhom ejjew ġo l-Ewropa ma importax. Basta bil-kondizzjoni illi tkunu cheap labor. Għax għalhekk iriduhom, mhux għax jħobbuhom, kieku jħobbuhom ma jtfurhomx il-bombi. Ġifieri l-emin estrem fuq l-immigrazzjoni huwa Juncker, huwa Tusk, huwa Macron u hija Merkel. Issa, apparti dan kollu, l-elezzjoni li għadha kif seħħet fl-Ewropa hija biss ħġiġa tad-deni semmejni aħna l-aħħar darba u nerġa' nirrepeti hawnhekk. Jiġifieri hemm pazjent għandu marda iktar minn marda waħda ma ħanejdu pazjent marit u t-tabib ipprova l-ħġiġa tad-deni biex jara kemm hu kbir id-deni. Daqshekk ma jfissirx li issa għax ħġiġa tad-deni jurid li hemm id-deni da se jonqos, anzi, aħna minn hawn ngħidu illi d-deni se jikber għaliex. Għaliex kif dejjem ngħidu l-Parlament fl-aħħar mill-aħħar kważi ma jkmanda xejn fl-Ewropa, hija l-Kummissjoni illi tikmanda. U interessanti issa l-qudiem fil-ġimgħat li ġejjin naraw x'se jiġri għaliex. Għaliex dawk illi sal-lum qegħdin fil-poter fil-Kummissjoni, Macron, nerġa' ngħid Tusk, Juncker, minn qed jibbuttaw għal-floku Weber u Merkel, daw diġà maħlufin illi komplu mixin bit-triq illi jinjuraw lill-popli tal-Unjoni Ewropea u r-rieda tagħhom, anki r-rieda illi espremaw il-popli bir-ribellioni illi wettqu f'din l-elezzjoni u jibqgħu mixin bil-politika illi Brussels jikmanda kollox mingħajr ma jkollu mandat ta' xejn. Brussels hija pożizzjoni qed jiddeċiedi fuq policies mingħajr ma jkollu mandat, sempliċement bejn erba' kapijiet jaqbdu jiddeċiedu u jimponu fuq il-komplement tal-parlamenti nazzjonali fl-Unjoni Ewropea. Dina l-politika hija il-kaġun il-għala kien hemm din rebellioni fl-aħħar mill-aħħar. Issa, diment li l-mexxejja kbar tal-Unjoni Ewropea sebqu b'din il-politika ta' ċentraliżmu mingħajr demokrazija, ir-rebellioni mhux se tonqos, sejra tikber. Nerġgħu nagħmlu ħġiġa tad-deni fil-futur, diment li jibqgħu hekk l-affarijiet ħaturi li d-deni kiber iktar. Allura aħna xi ngħidu bħala l-ewwel reazzjoni mir-riżultat il-qudiem irridu ngħidu iktar. L-ewwel nett f'sitwazzjoni bħal di turina illi Malta aħna isna qegħdin fl-Ewropa. Isna qegħdin fuq vapur tal-passiġġieri. F'gabina first class ħankunu eżatti għax jekk tara s-sitwazzjoni f'Malta mhux m'hawnx affarijiet ħżiena, imma jekk tqis illi kemm hawn xogħol, kemm hawn servizzi mediċi, kemm qed tikber in-nefqa fl-edukazzjoni, affett oħra bħal dawn, toroq jiġu rranġati, eċetera, eċetera, aħna qegħdin qisnu qegħdin f'gabina
festa vapur tal-passeġġieri, imma dal-vapur tal-passeġġieri għandu rebellioni mill-kru kollu, mill-komplement, biex ma ngħidx qed jagħmel l-ilma għax huwa mtaqqab u jista' jereq, jekk irridu ngħidu l-verità, dal-vapur imtaqqab qed jagħmel l-ilma u jista' jereq. U di deret mill-elezzjoni tal-Parlament tal-Ewropa. Allura aħna x'ngħidu? Żewġ affarijiet, l-għonet aħna ma nix nambuha di situazzjoni u kif ngħidu dejjem aħna minn hawn l-aħjar għal Malta huwa li nitolbu li jkun hemm bidla fil-ftehim u jekk l-Ewropa ma taċċettax ngħidu għallhom allura intom ar-raskom u aħna r-rasna. Sadattant imma importanti wkoll li l-Partit Laburista Malti fil-ġimgħat issa immedjati li ġejjin mhux jipprova illi s-sentelleft il-Partiti Laburisti li għadhom kif laqtu knockout bħal di mhix ħotin fuq il-kanvas jagħmlu xi alleanza ma' Macron u ma' l-oħrajn illi ġelhom jaqlu din knockout. Importanti li l-Partit Laburista Malti il-vuċi tiegħu fost il-Laburisti fil-ġimgħat li ġejjin tkun illi l-alleanza jagħmluha ma' dawk tax-xelluk mal-European United Left, mal-Greens u ma' dawn li huma vera tax-xelluk. Importanti l-istidi. Inkella bil-garanzija li l-Partiti Laburisti diġà qegħdin ġifieri ħażen ħafna fl-Ewropa imma ħajsfaxxaw totalment. Issa hija ħaġa stramba illi l-qagħda f'pajjiżna hija l-oppost tal-qagħda tal-pajjiżi l-oħra tal-Unjoni Ewropea. Ġifieri Malta hija kif ngħidu sui generis għaliha infisha u m'għandax taqsam xejn ma' il-pajjiżi l-oħra tal-Unjoni Ewropea. Għaliex? Għaliex f'Malta il-Gvern saħħaħ lilu nnifsu dil-votazzjoni mhux iddajjef kif ġara f'kull pajjiż ieħor tal-Unjoni Ewropea. Daka l-ewwel differenza kbira. It-tieni differenza bejn Malta u l-pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea hija din. F'Malta dawk li ivvutaw l-ammont naqas fuq dawk li kienu jivvutaw 5 snin ilu. L-ewwel votazzjoni għall-Parlament Ewropew f'Malta saret fl-2004. Bejn l-2004 u l-2019 l-aħħar elezzjoni, dawk li marru jivvutaw f'dawn l-elezzjonijiet naqsu f'Malta bi 12%. 12% naqsu. Ġifieri, dawk li qed jieħdu interess Maltin u Għawċin fil-Parlament Ewropew, l-interess tagħhom naqas bi 12% fil-waqt illi fil-pajjiżi l-oħra tal-Unjoni Ewropea din darba il-votazzjoni l-ammont li votaw żdiedet. 5 snin ilu kienet ftit fuq l-40%. Issa għadha kif skorriet il-50%. Mela, fil-pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea l-votazzjoni żdiedet dawk li ħarġu jivvotaw. F'Malta naqsu dawk li ħarġu jivvotaw. Hija stramba ħafna. Issa dwar Malta importanti li ngħidu illi minn 6 deputati 3 huma nisa u 3 irġiel. Mela il-parità, l-ugwaljanza fil-rappreżentanza ta' Malta fil-Parlament tal-Ewropa il-ħaqnija mingħajr il-ħtieġa li nagħtu preferenzi, siġġiet preferenzi lin-nisa. Hija stramba f'pajjiżna. Veru fil-5 snin ta' qabel kien hemm 4 nisa Maltin u 2 irġiel fil-Parlament tal-Ewropa, issa ġejna 3 bi 3. Imma dana juri illi m'għandniex għalfej artificialment inżidu il-siġġijiet għan-nisa fil-Parlament tagħna għaliex il-poplu bil-votazzjoni tiegħu jażelu biex idaħħal
fil-Parlament u kull imkien rappreżentanti nisa. Dan jurija il-riżultat tal-elezzjoni għal-Parlament tal-Ewropa. Issa fil-kas ta' Malta wieħed tajjeb li junnota wkoll li għandna l-ewwel darba rappreżentanta Awċija fil-Parlament tal-Ewropa. Din hija ħaġa importanti. U la qed nitkellmu wkoll fuq l-ugwaljanza bejn il-ġeneri, ġifieri bejn il-ġiel u nisa, tajjeb ukoll li nosservaw li fil-każ tad-Distrett ta' Għawdex issa ġejna. Għandna il-Ministru għal Għawdex huwa mara. Il-rappreżentant fil-Parlament tal-Ewropa hija wkoll mara Awċija. Mela żewġ nisa Awċin, waħda Ministru u Malta u l-oħra fil-Parlament tal-Ewropa. U din hija xi ħaġa sinifikanti ħafna li wieħed jinnuta. Issa tajjeb ukoll ngħidu illi għaw Malta għaliex qed jonqos l-interess fl-Unjoni Ewropea. Għaliex Malta f'ħafna oqsma imxejna b'mod differenti mill-politika tal-Unjoni Ewropea. Fl-elezzjonijiet għal-Parlament Malti, l-ammont ta' nies li joħorġu votaw huwa kbir ħafna. Imma għall-elezzjoni tal-Parlament tal-Ewropew kif edna l-interess naqas. Għaliex dan juri sfiduċja fil-politika tal-Unjoni Ewropea. Fil-waqt li l-maġġoranza kbira tal-poplu urriet iktar fiduċja fil-Gvern Malti u fil-politika li mexa biha l-Gvern Malti, fil-pajjiżi l-oħra tal-Unjoni Ewropea, il-maġġoranza tista' tgħid, ma ngħidx il-maġġoranza, imma żdiedet kbir ħafna il-persentaġġ taċ-ċittadini fil-pajjiżi l-oħra tal-Unjoni Ewropea fosthom dak li semma sieħbi fil-Franza, fl-Ingilterra, fl-Italja, fil-Ungerija, fil-Polonja. F'dawn il-pajjiżi kollha u f'oħrajn żdiedu ħafna dawk illi huma kritiċi tal-Unjoni Ewropea u tal-politika tagħha. Issa se jirnexxielhom dawn il-forzi li huma kritiċi tal-politika tal-Unjoni Ewropea u tal-mexxejja tagħha tal-lum illi ibidlu il-politika u t-tmexxija tal-Unjoni Ewropea, hemm dubju kbir għaliex. Għax għalkemm iż-żewġ partiti kbar fil-Parlament tal-Ewropa, ġifieri l-Konservattivi u s-Soċjalisti, naqsu u bejnietom ma għandhom il-maġġoranza fil-Parlament Ewropew, diġà qed jgħidu dawn li se jfittxu li jagħmlu koalizzjoni mal-liberali u anki ma' parti mill-ħodor u jekk u bekk jerġgħu jiffurmaw maġġoranza li jkunu dil-maġġoranza tkun bl-oppożizzjoni għal movimenti u l-partiti progressivi tal-lemin u tax-xelluk illi huma kritiċi u protestaw kontra il-politika tal-lum tal-Unjoni Ewropea u tat-tmexxija tagħha. Il-kwistjoni ewlenija, apparti per eżempju il-kwistjoni tal-immigranti, l-immigrazzjoni, hija jekk l-Unjoni Ewropea l-ewwel għandix tibqa' mixja b'dil-politika. Fosthom il-politika tal-riarm jarmaw iktar u ma jitkellmux mal-Russja u mal-Vant biex ma jkunx hemm possibilità ta' gwerra, dik waħda mill-politika ħażina li mixja biha l-Unjoni Ewropea. Imma l-iktar jekk l-Unjoni Ewropea għandix tikkonsolida, tintegra iktar
u Brussell jakkwist iktar setat u jnaqqas iktar is-setat tal-pajjiżi l-oħra, tal-parlamenti nazzjonali tal-pajjiżi l-oħra. Dik hija l-ewwel kwistjoni. Il-movimentu l-partiti tal-Lemin u tax-Xelluk li protestaw kontra l-Unjoni Ewropea iridu bil-maqlub. Ma jridux li l-Unjoni Ewropea Brussell ikoll iktar forza, iktar seta f'ħafna oqsma tal-politika bil-maqlub. Iridu li l-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea jerġgħu jingħataw lura, anzi jingħataw lura setat li Brussell l-Unjoni Ewropea ħaditilhom. Sadana jista' jiġri għaliex għalkemm il-Kummissjoni li se tintgħażel ma tkunx tirrifletti neċessarjament dawk li huma kontra l-politika tal-Unjoni Ewropea fil-Kunsill tal-mexxejja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea li huwa l-Kunsill tal-Prim Ministru, l-Presidenti tal-pajjiżi, hemmhekk l-affarijiet jistgħu jinbidlu għaliex il-Prim Ministru Taljan jista' jżomm jopponi. Issa l-Unjoni Ewropea ir-Renju Unit propja wara il-31 ta' Ottubru għandu jkun barra. Veru li Franza, il-President, huwa favur li jiġi ċentralizzat iktar il-poter tal-Unjoni, imma veru wkoll li s-seta ta' President Franċiż taqset ħafna tant li Le Pen għaddietu fil-voti. L-istess naqqset is-saħħa ta' Merkel, il-kanċiller Ġermaniża. Mela dawn it-tnejn, Franza u l-Ġermanja, is-saħħa tagħhom naqset ilhom. U allura aktarx illi ma jkunx hemm iktar integrazzjoni fl-Unjoni Ewropea u ma jkunx hemm iktar setat li jittieħdu minn Brussell. Dawn huma żviluppi ġodda li llum il-qudiem iridu nħarsu lejhom. U importanti ħafna issa l-Unjoni Ewropea ġdida. Kif se titratta l-kwistjoni tal-Brexit tibqa' mixja bl-isfida li tippenalizza lill-poplu tal-Renju Unit għax iddeċida li joħroġ jew ikollhom is-sens li jaraw li għandhom huma stess jgħinu lill-poplu tar-Renju Unit biex meta joħroġ jibqa' ftehim ta' ħbiberija mal-pajjiżi l-oħra tal-Unjoni Ewropea. Il-ħin ma jippermettilniex iktar inkomplu. Nirringrazzja li sieħbi għas-sem liħa u nirringrazzjakom li seguna kullna ta' ħamis u nitolbukom li tkomplu seguna fid-9:30. U r-repetizzjoni tal-programm issir fil-5:30. U dejjem infrakrukom araw il-website tal-Front ma' Tinner Umu u tas-CNI. Insellmulkom.